Okej, minn ħaġa l-oħra, grazzi kbira tmur lil-James Caters li għatillika lil-kulħat ta' unek, jitma lil-kulħat bina, inkluzu l-krokollu ta' għana. Grazzi ta' ġbix Perfumery, Benna, Golden Rose, grazzi u koll lil-ISD, Carmelo Delia, nishtiq nirringrazzja u koll lil-Azzeta, Carpiza, Convenience Shop u najdu u koll grazzi lil-dawk l-sponsors kolla li bis-saħħa tagħhom ikun jista' jitla' sibta. Grazzi ħafna minn qalbi lil-kulħat u fuq kollox ukoll ringrazzja Romano Kassar li wkoll jagħtina l-fjuri. Ħan il-qamija issa lil-żewġ tieħbib kbar. Għandna diversi sorpriżi, għandna diversi lob magħhom. Waħda minnhom hija attriċi wkoll. Kontu tarawha fuq bib u għedewwa u ħafna drama oħrajn, però ħan iskopru dwarhom minn hawn u ftit sekondi oħra. Nilqamija issa propri lil Margaret Caruana u lil Marsh Avella. Hello, ladies. Hello, Ryan. How are you? All right, okay. Tajja fil-li najt, l-lum, kolla nkun nafu ħbib tiegħi, pero daw ħbib tiegħi ta' vera u kolla li kemm il-darba nkun magħhom, kemm il-darba jafuni sew. Anka jien nafhom, imissa ħan iskopru ktar dwarhom ukoll. Fil-fatt, Margaret kif għad konna narawha fuq ħbib wieħed ewwa tinterpreta l-karattru ta' Don. U anki wkoll konna narawk bħala soru, ux. Mela, f'Katrina, eħe kon soru. Kon soru, inti. Iva. U kif ħriġt minn soru? Għat ma kon soru. Ġbitni l-ħajja rajin naħseb. Kienet soru f'Katrina fil-verità, bidu l-waċara, għanna u koll x-vizuali s-sannu u koll. Fil-fat, kif kienet imma li t-interpreta karattru ta' soru, emmek qed naraw kara? Tixraqlek, eh? Tixraqlek vera. Ifimni, il-karattru tiegħi bħala soru, kont is-soru il-babli. Ġifieri taqbel ħafna mal-karattru tiegħi. Kieku ħa ngħidlek. Ġifieri ma kienx jaqshekk diffiċli, imma kienet qiebsa biex tilbes il-velu. Infatti waqt filming kont nagħmel xi kummedji wkoll. Ma tagħmilx irtok ukoll u. Le xej. Isma' Marx, intom ilkom tafu xulxin minndu kontu l-iskola. Hux. Però naf illi apparti minn hekk dejjem issibu l-xulxin. Dejjem. Għaddejtu minn ħafna tnejlintom waħda ssib il-oħra. U viċi versa. Ġifiri, meta ċempilek, per eżempju, Margaret, anke kollok x'tagħmel ħadd mur. Dejjem. Ċempilek kull fil-ħodu u għal f'sinar. U flaxija messages. U flaxija messages. Imma kif tirrakkuntaw xi tkunu għaddejtu? Kif kif? Ovvja, ovvja. Il-ħin kollu. Kollox. Ara jiena fil-ħodu l-alarm tagħha. La, tkun diġa qamet. Eh, mhux qajmur xulxin. Le, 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 le. Tkun diġa qamet, imma fil-ħodu jien l-ewwel waħda li nċempilla. U mbagħad tgħidli ċempilli, ċempilli, ċempilli da. Issa naħsibha. Kieku jabtejt. Issa naħsibha. Issa naħsibha. Imma ma noqgħodx minn ma nċempilla, nċempilla xi erba' darbit kuljum naħseb. Imma x'taqdu tgħidu biex jobra bada bit kuljum? Tgħidu fuq in-nies żgur. Il-verità, kemm ħadhom tgħidu l-affarijiet tiegħek. Fiex insemmu r-ruġien, fejn morru, kollox. Kemm mhux. Għattilkom ħala qabad ma' għamil. U għajja ċempel ġurnata sħiħa, kemm ħadhom tgħid għamil tek komment. Ma narix kuljum ta' ġieli. Le. Ġieli ma niltaqgħux, ġieli ma mhux ġie, ma xilla żiena. Nifmekta, naf, marx eħe, marx. Nixxilek iż-zomma. Isma, naf illi għamluwa premura illi laħħa jiġuwa, unek kanzi, soltu ma tantx kituna ċertu ordnijiet il-mistidin li jiġu, xniltaqaw maħħom aħna, sir il-production kuna fux se jiġu, se jiġri fuq sibtek prodaw. Ridu premura li jilabu loba partikolari. Sila ridu għek għan jilabu għak. Mazza, jew għaktali. Ejja. Min għanna? Mina, rajt, tomħa, preparati biex jilabu l-loba mazza jew għaqtali. U ħan nibdew bl-ewwel ritratt li għandi għalikom. Ma kollha rġiel, ngħidilkom li huma kollha persona tajt Maltin. All right, u tu tgħidu li jekkux mazza jew għaqtali fil-fema tagħkom. Jiena mela ċara da ma jħu għalih ħadd. All right, skont kif qed tarahom fil-ritratt. L-ewwel ritratt li għandna huwa ta' ħadd li f'kid hemm ikoli. Mill-ewwel hemm mazzolleva. Mazza għalu l-ekkit. Mela, it-tini huwa Frenki. Oh, xinu ħallu. Saħbi fuq għedewa. Inħobbu jien. Ma jġbokx Frenki, għasra. Ħallu. Ejja. Għafet. Mux ħafaltu ma kejtu. Issa ħana għodun ħaltu. Mela, ħanaddu għal Gianluca Bezzina.
ħafna, xar sata, ta' miskin ġalluta. Meġbuni xie tobba. Għan nissali xef, tobba le. Sorry ġalluka, għanda fobja minn tobba. Manuel Aquilina. Mazza Manuel. Nazgur dakot tisajjallek. Għan nissali l-Sander. Mazza. Ok, ħanaddu għal l-axħaritrat u għata, Toni Camilleri, l-għanne, għalfej, miskin. Jina zaħri nħobbom. Għalja, jitalek, għax, talakom Liljana t-irranġakom. Jinsellu għal Liljana u Toni, għalja, jitna mela ċara, għatma jħu għal id-dilloba. Kontenti issa. Kelli iktar, imma għana kan tant għanna ħafna affarijiet, illi, fimt, biex niskopri iktar fuq Magrit, Magrit hija persuna l-kien forsi tarawa, kien maja persuna dedikata ħafna. L-iktar ukoll fejn tidħol il-familja, naf il-familja tiegħek hija importanti ħafna. Hux? Ħafna. Speċjalment it-tifel kan nipotija tiegħi. Huwa kollox għalija. Taf, inti taf biżejjed. Toħsibu tagħmel. Ħafna, ħafna, ħafna. Inġibu ħafna għandi, noħorġu ħafna. Minn kollox, ma nafx, isu it-tifel qatt ma kelli. Fil-fatt, għandi messaġġ żgħar m'għandi n-nepotija minn għand ħejla, n-nepotija tiegħek li taqgħed tgħidlek grazzi pubblikament ta' kemm tagħmel magħhom minn nara flimkien. Mela, jien nixtieq ngħaddilek dan il-messaġġ għavolni hija diffiċli ħafna li hija x'taf li nistħi ħafna biex noqgħod ngħaddi dan tip ta' messaġġi fuq it-television speċjalment. Mela, nixtieq ngħidlek kemm napprezza tal-li tagħmel miegħi, tal-li tagħmel mat-tifel, ta' kuljum ġifieri noqgħod inħallihulek meta ma jkollix ma mill inħallih it-tifel speċjalment. Għavolja ma ngħidlekx kuljum, imma nixtieqek tkun taf, ġifieri, m'inhiex dak it-tip ta' persuna qed ngħidlek I love you hekk, ma li napprezza inti fil-verità jsek it-tieni jom għalija. Dak li aktar li xtaqt ngħidlek għax kif għedlek mhumiex affarijiet li noqgħod ngħidhomlok kuljum, ma nħobok ħafna. Qatt ma stennejt li ħejla ħatamelek. Qatt. Infatti, naħseb anke ma marx pubblikament ħanejda. Ħejla waħda milli ma tantx iċċempel. U meta ċempel ngħidi l marx naħseb għandha bżonn xi ħaġa. Imma llum. Mista tiġi ġimgħa ħosra. Anke jien inħobba taf li nħobba jien. Imma dik hija hekk kulluf dal-programm vera wassalna dal-messaġġ sajt ma' kull mistidna li kelli. Kemm importanti li xi kultant mhux għax ma napprezzawx ta', imma tant il-ħajja hija maġla li qas ikollna ċans ngħidu grazzi. Jew isma' napprezza tal-li tagħmel miegħi u llum wassalna dal-messaġġ kemm importanti li napprezzaw. Nixtieq ngħaddi messaġġ ieħor. Fuq dan is-siġġu suppost hawn tnejn oħra miegħi li huwa inti u ġozmat. Sawa. Għax intom tafu li meta bdejt minn żminijiet aktar diffiċli, intom kontu hemm għalija. Minn qalbi. Minn qalbi u minn qalbi. U nippretendi li l-istess, mela, ismani, il-kbir għadu ġej. Għax minn hawn ftit ieħor, għandi sorpriż oħra għal Magrit, għandi ġuvni illi għaddilek messaġġ partikolari. Ħitna rakek, isma, jina waqt il-reklam ħekun nersaq minn għawx, ħatuqot il-saqsini x-sejġdi. Għara, ħanaddu għal-reklami, għara saħt ħajdlek minnu, ovvijament ħata raħib, għaw maħna tkun ta' funtom ukoll. Jekk tikol xi tibta ikel u forsi qed inefħek jew kellha provajt xi tibta dieti u qatt ma rnexxilek tonqos, nissuġġirek tagħmel bħali u tipprova il-food intolerance test. Iva, jagħmlulek food intolerance test bl-aħħar teknoloġija, litteralment kemm tmur hemmhekk jagħmlulek dan it-test u jkollok l-opportunità
Iva li tkun taf dak li kelli ma jaqbilx miegħek u li kelli qed ineffek. Għaliex xi kultant ikun qegħdin niklu ikel minnalina li jkun tajjeb għalina, però litteralment inkunu qegħdin proprju nagħmlu ħsar iktar ġisimna. Għalhekk ma titgħamel ċempel issa 9947-4584 jew kellha ibad SMS food intolerance test billi ċempel 9947-4584 u tkun taf dak li kell li qed ineffek jew inkella dak li kell li forsi inti minnalik qed tiekol biex jagħmellek il-ġid jew inkella jkun qed ineffek iktar u ma jaqbilx miegħek. Kulħadd għandu jagħmlu ċempel issa jew ibgħat messaġġ fuq 9947-4584 biex ikollok il-food intolerance test. Authenticity is everywhere. In the hearts of the people, in their welcome, and mostly in nature. In Greece, authentic taste means authentic Greek yogurt Olympus. Olympus, because only the authentic is good enough. Dan ix-xahar biss skontijiet kbar fuq il-maġġoranza ta' detergenti minn Exxon tal-Gżira. Għall-kolazzjoni u l-meta jkollok aptit xi ħaġa tajba, Caruso Cream Pita hija l-għażla. Magħmula minn ingredjent naturali, varjazzjoni ta' tomiet differenti li jagħmlu l-Caruso Cream Pita awtentika u speċjali. Caruso Cream Pita issibuhom fil-ħwienet ogħlani f'pajjiżna. Jew għall-aktar informazzjoni ċempel il-Aqua Test Limited, l-importaturi ewlenin. Ibda l-ġurnata tiegħek bit-tajjeb u għażel Caruso Cream Pita. Tenaci, un po' ruvidi, con le radici nella tradizione, ma pronti a cogliere forme nuove. Usiamo solo i grani migliori e acqua cristallina del Matese. In Molise siamo così, anche a tavola. La Molisana, dal 1912. Designed by Paul Target. Għall-aqwa prezzijiet fuq id-detergenti kollha, mhux ovvja Exxon tal-Gżira. Call us now on 214922999. Tobba tal-għajnejn kuljum għal appuntament ċempel lil Lodis Opticians ta' Nasher Road, San Juan. Min kċejjen sa kmamar ta' sodda, spaces ta' xbiex. Dak xinu kunet jaħdem xej meħbat ma' rasu, moħħi mislek sa' ajk naħseb kellu. Mela, jekk ikollok xi indikazzjoni ta' fejn qiegħed Karl, ċempilli mill-ewwel għax inhu Chrissy vera nkwitati. Jina battek għand il-psikjatra xi tagħmel ċert li qed issegwi sensiela ta' appuntamenti biex torin li qed juħu ħsiebek. L-uniku ħaġa li jkunu qegħdin tuħu huwa s-saħħa u jien saħħa ma riġin tiegħek. L-ġejn mhux baħsibha tgħidlek hi, se ngħidlek il-verità. Fl-edizzjoni li jmiss tal-programm Għawdex illum, niltaqgħu madun Ġan Marie Kawki, saċerdot missjonarju mill-Arb li għal dawl aħħar 50 sena ħadem fil-missjoni fil-Brażil. Inżuru ċ-ċentru għall-arti u l-kultura fiċ-Ċittadella fejn isibu żewġ wirjiet kollettivi ta' arti viżiva, Sentjeri d'Arte li tiġbor erba' esibituri kollha ġejjin minn Sqallija u Il-Wirja Ħabbejtek, i-wirja minn artisti maskili u femminili li jesprimu l-imħabba permezz tal-arti viżiva. Għawdex illum, tarif kultura minn Għawdex. L-Europarlamentari Mirjam Dalli u Roberta Mezzola f'dibattitu live f'Xarabank dal-Waqt. Sibtek jixtieq jirringrazzja lil AZ Limited, Digital Zone, Aquates, JB Stores, Tallira Plus Jumbo Store, Calbros Bathroom Center, Chic Choice, Excels Beauty Therapy and Makeup by Tania Muscat, ISD, Irrazzet L'Antique, The Convenience Shop, Dallas, Amrita Footcare and Wellness Center, Dylan's House of Candy, I Do Events, Sylvia Bazaar, Lourdes Opticians, Carpisa, The Bodyguard Weight Loss Program by George Gregg, Pizza Petrus, Antonio Banderas Fragrances, Exxon Gżira,
Romano Cassar Florists, St. Mary's Clinic, Bad Boy Cleaners, Yui Malta Healthier Living, Instacabs, it-trasport uffiċjali ta' Septic, La Buona Trattoria del Nonno, u Pro Gypsum Works. Lura maħna, mela, ma waqfitx istaqsini ma tullu reklami kollha l-min, il-min, il-min, issa ngħidlek. Alright? Ħalli iktar bis suspense, weja, taf kif nagħmlu. Ħa nilagħbu l-logħba issa tal-abbuna trattu del nonno, nirringrazzjaw l-abbuna trattu del nonno illi ħantikom il-menu kif dejjem nagħmlu. Magri diġan dal-menu, thank you Marsh, għandkom il-whiteboard. Il-minuta titla issa, jina nafxet ikol Magri, kikut murt ikol u inti għatli wkoll Marsh. Issa tu tikbu ta' xulxin. Għarret, kikut morru tiklu fl-imkien, xtaħsbu illi Magrit xtaħseb illi tikol l-ikba ħarba taħħa Marx u Marx taħseb illi tikol Magrit kiku mortu dejt. Mela, għabdu l-kilba, tistaw s-saqsuni taġi viri. Saqsuni, le, memx għalfej? Le. Le? Għax morru nishtru fl-imkien. Għax jamlu xirja fl-imkien, allura jafu kol, mela. Għarret, le, zgur ma tux saqsuni. Le. Min jitlefem kastik, eh? Nħobbom il-kastigi. Istana l-ohra ħattom il-kastigi għaw, waqt il-lobba li konna namlu. Mela, ħan waqfu l-ħina unek, ħan naraw mil-menju illi tajtkom jiena. Mela, ħan ibda minn Magrit. Magrit, xtaħseb illi kiku Marx tażel bħala plat principali mil-menju li tajtek jiena? Fresh salmon, ok, salamun friska. U Marx, inti xtaħseb illi tikol Magrit? Fresh salmon u kor. Għattilkom li daw vera jaqblu, missa najdilkom din. Fil-fatt jien meta saqsejt il-Magrit, għart li nieħu salamuna friska. U Marx għart li nieħu salamuna friska. Ġifieri nefodni proset. Intom dak it-tip li tiklu litteralment ma tudux minn ta' xulxin. Minn plat wieħed, ġifieri tiġikom tajba, ħaj, ġifieri tiklu plat wieħed biss. Mela, għalikom ukoll għandi l-ikla mingħand l-abbuna trattorija del nonno, alright, fejn hemmhekk ningrazzjaw ħafna lit-tim kollu illi wkoll jagħtuna dawn l-iklit. Mela, kont qed għatlek qabel ir-riklami li għandi xi ħadd li għadilek messaġġ. Però qabel il-messaġġ ħabiba tagħna Marx kitbit lek ittra. Alright, u ħankomplu b'aktar emozzjonijiet illum xi ġmil. Ħanalqu bi kbir kif ngħidu. U l-ittra, ovvjament ħaqraħilek jiena, pleċitament m'għadix taqra, u kitbit lek jiġifieri ħares liha. U Marx għadlek hekk. Meggi tiegħi. Għaluli biex niktiblek ittra u ma kontx naf minn fejn se naqbad nibda. Kemm kbirna għax, kemm tħaqna, għamilna praspar u anki kpejna wkoll, Megi. Mura jdilna meta konna żgħar kif kienet se tkun ħajjitna. Nista' ngħid li nċemplu l-xulxin il-ħin kollu u ġieli qabel ngħidlek xi kun ġrali li tilħaq tgħidli int daqs kemm tafni. Inna nafu l-xulxin minn du konna żgħar u nirringrazzja l-Alla li bqajna daqshekk close anki issa li kbirna. Għaddejna minn ħafna momenti diffiċli u dejjem sibna l-xulxin. Mhux l-ewwel darba ninħossha diffiċli il-ħajja, ma int it-tien is-saħħa, it-tien il-kuraġġ. Ġieli naħsibna tewmin, għax li jiġi lili għajt li se jiġi lilek ftit wara u l-istess int. Megi, grazzi tal-li meta nċempillek tismani, tagħtini l-aqwa parir, tieħu paċenzja, tirrispettani. Imma l-akbar grazzi hija tal-li tħobni kif jien, tal-li ma tiġġudikanix u tal-li qiegħda spalla importanti f'ħajti. U issa aktar minn qatt qabel. Mek, jiġri x'jiġri f'ħajjitna, lili se ssibni dejjem hemm warajk biex ngħinek tibqa' dejja u ma jinsa nħallik taqta' qalbek qatt u f'sakar li nqedaw għalik. Nħobbok għal dejjem Marx. U li twassan ninsejt nejdlek. Kem twassan ninsejt nejdlek. Illum illum għal xejn għamiltu l-make-up. Però Megi vera, mhux ixed hawnhekk, imma hija persuna dedikata ħafna. Li l-ewwel għad fuqi, però jħan ngħidlek il-verità wkoll. Meta ċempilla tkun fejn tkun, dejjem ħassiba. U dejjem ħadd isimgħek u dejjem lesta biex ta' tikparir, jiġifieri nista' reċiproka jien dan. Ħa ngħidlek rajjen jiena
ikolli momenti meta nkun imdejqa, ikolli momenti meta nkun down ħafna. Allura nibda ngħid la din persuna ċemplitli sinjali għax għandha bżonni. Allura nkun hemm għaliha. Jiena ma' kulħadd qalbi tajba, ma mbagħad hemm dawk iċ-ċertu nies li orewni u riċċeprokaw miegħi. Allura dejjem kienu hemm għalija, kif għedtlek bħalek, bħal Ġożmar, bħal Marx. Rajna fik rajt kemm li nafektu l-daw snin, rajt mara li għalkemm forsi tara minn barra fuq ruha, imma hija persuna sensittiva ħafna. Ħafna. Però apparti minn hekk ukoll taffaċċja l-ħajja. Mhux taħraba. U kemm importanti anke għal dawk in-nisa qed jarawna aħna llum tajna ħafna messaġġi waqt dan sibtek isu kien programm fejn stajna waslu li għalkemm forsi ngħaddu minn ħafna affarijiet minn ħajjitna u forsi anke lili mhux ta' kemm tarawni hekk imma kulħadd għandu l-istorja tiegħu jkun għadda minn diversi tbatijiet. Però jekk naffaċċjaw il-ħajja, ħanieħdu dak li rridu. Dejjem tipprova, tiġġieled mal-ħajja, infatti tikber, dejjem tgħaddi minn esperjenzi. Tipprova tagħmel dejjem għall-aħjar. Ngħidlek minn kien issa? Mela. Għax kien mela staqsini, mela ħa naraw jien għatlek ġuvni, ġuvnot li għaddilek dal-messaġġ. Ħa naraw flimkien. Hello, sija Margri, għobok ħafna. Xinu ħafna. Illu, illu. Ai, ma kemm uħelu. Badna miegħek ta' vera. Għax kieku tafu waqt ir-riklami kemm dan ma tistaqsini ma nista' nkun naf il-min ġibtu. Ara jduli ta' qegħdin hawn kemm hemm dik tagħmilli nkun naf. Kemm uħelu. Dak ikun miegħek ħafna hu. Ħafna rajin, ħafna ħafna. Infatti ġa ċempilt l-ommu il-ħejla għandna resib. Tittila ħejla din it-tifel fil-ħodu għal klimati. Dejja. Lekkajtu. Issa kalma li naqra. Ejja. All right. Ġdej xie mazzajja. Le, daqsek, issa mazzawija tajje. Mawx bħalli. Ismani, li xtaqt minn għandkom, forsi vera, xtaqtkom li taddu messaġġ xan kinti minn naħatija, kemm importanti illi eħe, nidġildu fil-ħajja, nidġildu fil-sens, mux nidġildu bil-pon, ma nidġildu la unħarsu qoddim. Kemm minn ikun għaddej b'xi mart, kemm minn ikun għaddej minn naffarijiet fil-ħajja li intom għaddejtu, però importanti li ssib il-xi ħadd ukoll. Xulxin, dejjem ta'. Dejjem insiba. Dik li ġara, sibtu xulxin. Dejjem. Fil-verità. Dejjem. Ikollok ħafna ħbieb, ta' xi jien għandi ħafna ħbieb. Ma dejjem issib il-xi ħadd. Dejjem dejjem. Twassanni. Ma semmejniex eħe. Tiġi għalija l-ġim. Magri tiġi għalik, twaslek, tuħsibek, ġifiri literalment. Toqgħod li mal-kelb. Lady sitter ukoll, dok sitter ukoll. Kemm ibuża. Le, naf li tħobbhom ħafna l-għalija, mhux qed nitħaqqien. Importanti fil-ħajja li bniedem jgħaddi kemm jgħaddi, minn xiex jgħaddi, jipprova dejjem jerfa' rasu l-fuq, dejjem jgħid li l-ħajja ma tiqafx hawn. Jekk ma jkunx jista' waħdu ifittex għall-inqas f'xi ħadd ieħor xi għajnuna ma il-ħbieb importanti rajin. Il-ħbieb importanti ħafna. Mhux li jkollok ħafna kif qatt inti għax. Irid ikollok ħafna ħbieb li inti titkellem man-nies, toħu pjaċir, toħroġ tiltaqa'. Imma l-importanti li tkun hemm dak ix-xi ħadd li tista' tafdaħ. Issibu dejjem u tkun reċiproka l-ħaġa, ġifieri mhux insib lila u jien ma ssibx lili. Għandha tkun miż-żewġ naħat. Għata ħbib ta' vera llum dik hi ġifieri. Mela mhawx. Ħbib li vera lesti li jisimgħu għodu attenti lil min tafdaw fl-aħħar mill-aħħar għaliex mhux faċli. Jiena nirringrazzjakom ħafna li kontu miegħi. Grazzi lilek. Għandi wkoll ir-rigali. Naf li ġejt għal-rigali u kol, tam, naqdu maħħu. Mela, għanna u kol rigali grazzi l-James Caters, għandkom likel li nixin ringrazzja ħafna minn qalbi l-James Caters li għati likel li l-kulħadd tawnek, literalment. Grazzi l-James Caters minn qalbi, għandkom u kol prodotti salati prezzjosi. Il-Hello, grazzi l-Dillens House of Candy, grazzi l-Mirjam, il-Dillens,
للتيم كله اللي يوصبنا وكل جراتسي على Golden Rose وبيوتي كوزموس عندكم وكل الميك اب جراتسي للسنيورة جاكلين ماغرو وكل التين الميك اب وعندكم وكل بك مساج من عند Precious Pearls Paws and Beauty جراتسي لليانا وكل وعندكم لكلا جراتسي لروما ريستورانت وعندكم وكل لبوتا تودل نونو صم ربحتوا هافنا فريت اللي هو دان سيفتك وابارتي منك نشتي نرجعتي هافنا من قلبي وكل للتيم تاع البرودوزيوني للستوديو 7 هناك جراتسي وكل من قلب البول تارجت تاع السيت تاعنا جراتسي وكل نكسوس جراتسي لوجو جرافيك ساين هاوس جراتسي لدو الناس اللي بالصحه تاعهم وكل يعملوا لنا السيت كيفينا نغاتيو حفله من قلبي وكل نشتي نفكركم اللي لسه عندنا بروجرامي اللي كله ما سبيشيالي هانتا او ما ديفيرسي مستدنين وكل من الجمعة ديهلا باكتر واكتر كورزي تايت تجيفيري هتبقى وكل تراو حفنا ستير من حفنا بيرسونا تايت سبتك وواداك اللي يوصل جوا دياركم حفنا كورزي تايت اللي ما كنتش تعرفوا دوار personaggi maltin, mux personaggi biss, manki ħafna stejjer li qed ikolna minn ġimgħa l-ġimgħa. Jien nixtieq ħafna mill-qalbi wkoll l-sponsors tiegħi, grazzi l-Bata li jieħdu ħsieb dejjem iż-żraben tiegħi, grazzi ħafna mill-qalbi lit-tim kollu ta' Bata, grazzi l-Selio għall-ħwejjeġ kollha, ningrazzja wkoll Liljana minn Precious Pearls Paws and Beauty għall-irtok bi-prodotti Golden Rose, grazzi wkoll tmur l-Lords Optician Zanu ċaliet tiegħi u Antonius Barber Shop għal ċari, grazzi ħafna lit-tim kollu ta' Antonios illi juħsibna wkoll is-sibt u l-offsinhar. Grazzi li kontu magħna, nixtieq nawguralkom il-kumplament tal-weekend it-tajjeb, dejjem uqdu bil-aqal, ħodu gost u toġġgħu il-ħadd. Niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla, kalla jrid, ħallhom ġimgħa. Ciao, grazzi.